L-għada tat-telfa tat-tim nazzjonali tal-futbol kontra Gżejjer Faroe, id-diżappunt fost bosta li segwu lit-tim u l-futbol Malti kien evidenti. Jason Degwara li omru żmienu isegwi l-futbol saħaq li telfa bħal din kontra tim żgħir tweġġaw. Issa saret abitudni li nitilfu. Però naħseb dina tmur ħafna oltre mit-telfa tal-bira, ġifieri il-kwestjoni mhijiex it-telfa tal-bira, il-kwestjoni għalfejn qed insofru telfa wara l-oħra ma' timijiet li normalment 10 snin ilu konna nirbħulhom b'mod komdu, inkluż lill-Faroe Islands. Saħaq li qabel nippuntaw subajna lejn it-tim preżenti, rridu naraw x'għamilna biex qed naqtaw il-frott tal-lum. Tim li hemm illum huwa prodott ta' 20 sena ilu. Ma dal-istazzjon is-Sur Degwara saħaq li rridu naraw l-istampa b'mod wiesa' u ninvestu fit-tfal u żgħażagħ tagħna. It-tim nazzjonali mhux sejr tajjeb għax hemm il-barranin. Fil-grassroots m'hemmx barranin. Fil-grassroots it-tifel hemmhekk, it-tifla jitrabba. Jieħu dak kollu li għandu bżonn. Plejer tal-futbol ma jsirx 20 sena. Plejer tal-futbol irridu ntuħ dak li għandu bżonn fetajiet żgħar biex niżviluppawlu it-talenti tiegħu. Degwara qalilna li hemm ukoll kwistjoni ta' mentalità dwar kif inħarsu lejn il-logħb. Tlifna wieħed xejn ma' prestazzjoni aċċettabbli. Sakemm nibqgħu b'dik il-kultura ma tistax tasal. Jiena tkun aċċettabbli biss għalija meta kontra tim kbir enormi inġib draw tal-inqas, però kontra tim tampar tkun aċċettabbli meta nirbaħ. Staqsejnieh ukoll b'mod dirett dwar l-attitudni li ħal coach Malti għal din il-logħba u bla tlaqliq għalinna li l-pressjoni ntefet fuq it-tim Malti li mbagħad spiċċa tilef biex issa aktarx Malta se terġa' tispiċċa fl-aħħar fil-grupp għal darb'oħra. Dejna nemmnu verament li nistgħu għall-ewwel darba f'ħafna snin ma niġux l-aħħar fil-grupp. U naħseb li għalhekk imbagħad il-coach Rejzazu Farrugia qisu tefa' ħajb kbira fuq il-logħba verament għalina dik kienet daqs final ta' World Cup il-bieraħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.